Inti kif kont taf li xi ħadd tiri? Min li naqra ma nħoss dal-feeling, għax kulħadd jaf. Li miż-żewġ? Ma ħaġa titkellem fuq żwiċċu li kif tinduna xi ħadd tiri. Imma mhux b'esperjenza. B'esperjenza wkoll. Mhux forsi tibda il-kliem li jgħidlek ikun isu għandu iktar minn dak is-sens li qed jgħidlek dak li jkun taf kif. Kif inidi? Iċ-ċajta iktar taf kif. Meqjus. Ara naqgħet ngħid darbu. Sa jiena noqgħod attent kif nitkellem kieku għax maħra mill-ewwel kieku mhux tajba fimt, ġifieri ma l-ora tittot naqra attent kif titkellem ma xi ħadd li tkun tridu. Imma mistoqsija bil-kontra. X'inhi, ġifieri inti qed tgħid li jibdew jiċċajtaw miegħek. Tipo il-kliem ikun isu naqa giggling. Ikun hemm iktar hekk bħal dawa. Imma eżempju meta jbagħtulek friend request, dik tfisser. Ħalli ara fi żmienna. Illum. Għax jien għandi erba' ħżiena. 1998. Ara taf xiex ukoll? Maħlub kieku qiegħed. Għal-ġenerazzjoni tagħna waħda milli għamlu tinduna li xi ħadd iridek idaħlek close friends fuq Instagram jew xi ħaġa hekk.